L-eks assistent ta' John Dalli kien qal l-investigaturi tal-Olaf li l-kap tiegħu kien Alla. Dan meta mistoqsi dwar telefonata reġistrata li fija kien talab ħlas ta' 10 miljun euro biex jirranġa laqa bejn il-kap tiegħu u l-lobby tal-isnus. Dan ħareġ l-erba' mix-xhieda ta' Giovanni Kessler, l-eks direttur ġenerali tal-Uffiċċju Ewropew kontra l-Frodi, fejn iddiskriva r-risposti tal-assistent ta' John Dalli bħala surreali. Kessler kien qed jixhed fil-każ kontra l-eks kummissarju tal-Unjoni Ewropea John Dalli. Dalli qed iwieġeb mhux ħati għall akkużi ta' tixħim ta' 60 miljun euro li kien jinvolvi l-eks assistent tiegħu. Dik is-somma kienet allegatament mitluba biex l-assistent ta' Dalli jinfluwenza biex titneħħa projbizzjoni madwar l-Unjoni Ewropea kollha fuq l-isnus. Kessler spjega li l-investigazzjoni kienet bdiet wara rapport dwar allegat tixħim, rapport mibgħut minn Swedish Match lill-President tal-Kummissjoni Ewropea ta' dak iż-żmien Emmanuel Barroso.